pajjiżna komplet tissaħħaħ il-parteċipazzjoni fis-suq kulturali. Fil-fatt statistika maħruġa mill-Kunsill Malti għall-Arti turi li fl-2016 91% tal-popolazzjoni ta' Malta minn 16-il sena l fuq ħadet sehem f'attività kulturali. Fl-istess waqt 32% jemmnu li l-arti u l-kultura huma essenzjali f'ħajjithom. Dan l-istħarriġ li twettaq mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika f'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Valletta 2018 jitfa' ħarsa fuq bosta karatteristiċi f'dan l-aspett. Minn barra l-parteċipazzjoni żdiedu l-għadd ta' attivitajiet meta mqabbla mal-perjodu ta' qabel, jiġifieri l-2011. Fost ir-riżultati miksuba l-ikbar attendenza ntlaħqet fil-festi parrokjali b'attendenza ta' 67%. Kien hemm żieda fl-attendenza fiċ-ċinema li telaq għal 42%, filwaqt li siti storiċi laħqu 35%, kunċerti 34%, it-teatru 32%, mużewijiet 30%, libreriji u arkivi 20% u fl-aħħar post isfin b'12%. Dwar iż-żidiet il-Ministru Owen Bonnici innota kif ħallew il-frott l-iktar minn 80 sit li ġew restawrati jew imsebħa kif ukoll inizjattivi bħal Culture Pass għal studenti tas-sekondarja li tista' tkompli tagħmel id-differenza kollha. Il-Ministru innota kif 6% tal-ħaddiema f'Malta huma impjegati fil-kultura. U f'ħarsa lejn il-ġejjin itenna li fis-snin li ġejjin se jinħasad il-frott ta' dak li sar fl-aħħar 4 snin kemm mill-aspett ta' tendenza kif ukoll ta' parteċipazzjoni. Għas-snin li ġej għandna programm kbir ta' iktar żieda ta' udjenzi fejn ħankomplu ninvestu fl-udjenzi fl-industriji kreattivi, fix-xogħol, fil-qasam kulturali u kif ukoll fi infrastruttura li ilha ħafna snin ngħidu li għandna bżonn ikollna ma kenniex. Pereżempju l-Carnival Village, il-Rock Hub, il-Majkas, il-Muża, dawn huwa kollha affarijiet li se jsiru issa f'din il-leġislatura xahar wara l-ieħor biex il-poplu jkun jista' jibbenefika iktar mis-settur kulturali. Fl-istħarriġ kienet innutata żieda fil-volontarjat artistiku u kulturali, partikolarment f'dawk ta' etajiet żgħar. L-istħarriġ juri wkoll li 37% tal-popolazzjoni hija attiva f'diversi attivitajiet kulturali li jvarjaw minn ċelebrazzjonijiet tradizzjonali bħalma huma l-karnival għal attivitajiet artistiċi bħal daqq ta' xi strument jew it-tpinġija. Dan il-grupp wera wkoll li jgawdi minn sodisfazzjon akbar fil-ħajja meta mqabbel ma' dawk li m'għandhomx sehem attiv f'attivitajiet kulturali. Turi wkoll li 44% jaqraw mill-inqas ktieb wieħed fil-perjodu tal-istudju u 70% ta' dawk li għandhom aċċess għall-internet jużawh biex jisimgħu il-mużika, 66% biex jaqraw artikli mill-gazzetti online u 61% biex isibu l-informazzjoni dwar xi avveniment kulturali. Id-direttur tal-Istrateġija fil-Kunsill Malti għall-Arti, Tony Attard, innota ż-żieda sabiħa mhux biss fl-attendenza imma anke fil-parteċipazzjoni. Spjegalna kif għal-ġejjieni l-organizzazzjonijiet artistiċi u kulturali jridu jkomplu jimxu ma' żmien. Għalilna li bħalma fl-2011 kien hemm impatt bid-DVDs u l-MP3 players, dan is-settur qed ikompli jevolvi. Żgur li ħanaraw iktar ċaqli lejn parteċipazzjoni fuq pjattaformi diġitali, il-mod kif in-nies jaċċessaw il-kultura u kif jipparteċipaw. U naħseb dak huwa dik hija trend li qegħdin naraw u hija trend ukoll li l-organizzazzjonijiet kulturali għandhom bżonn jibdew jaraw kif se jindirizzawha huma wkoll ħafna iktar. Għaliex l-udjenzi mhumiex ħajjistennewhom joħolqu xogħol għalihom, imma ħajkunu qegħdin isibu mod ġdid kif huma jinteraġixxu u jkunu parteċipi fil-kultura.